Tim ta' investiment ta' 700,000 euro bejn ir-Residenza San Vincenz de Paul u d-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali se jara l-ħolqien ta' razzett tal-użu terapeutiku għar-residenti u rabatom. Dan ir-razzett se jkollu diversi annimali fosthom tiġiġ, żwiemel u ħmir, inkluż dak imsejjaħ bħala cat cafe se jkun qed iservi biex kemm ir-residenti ta' San Vincenz ikollhom post ta' rilassament waqt li jirċievu terapija meħtieġa. Il-post ikun jista' jitgawda wkoll minn persuni oħrajn fil-komunità. Il-kap eżekuttiv ta' San Vincenz de Paul, Dr. Josiane Kutajjar, stqarret li r-residenza tinsab kummessa li tkompli toffri terapija tal-ogħla livell filwaqt li tkompli toħloq kwalità ta' ħajja dejjem aħjar lir-residenti tagħha u lil dawk li jagħmlu użu mill-faċilitajiet tal-istess residenza. Il-Ministru għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela nota il-benefiċċji li din it-tip ta' terapija għandha l-utent li f'dan il-każ huma l-anzjani. Pet therapy kif għadt fid-diskors huwa sabiħ fl-istess ħin li inti għandek il-persuni qed jieħdu terapija, qed jieħdu kura, dawk l-istess persuni qed jieħdu pjaċir, qed jieħdu rekreazzjoni. Qabel żied jgħid kif tali kura xjentifikament ipprovata li tajn diversi aspetti tal-ħajja tal-anzjan fosthom li tbatti l-pressjoni li tista' toħsib ir-ritmi tal-qalb li jkunu għolja żejjed u effetti psikoloġiċi bħas-serħan tal-moħħ u nuqqas ta' ansjetà. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali, Alicia Buġeja Sajd, tkellmet dwar l-importanza li dan ir-razzett se jkun qed jilħaq standards għolja ta' iġene. Għandna diversi veterinari illi anka għenu fl-pjantar ta' dan il-post biex nassiguraw mhux biss li il-post ikun top hygiene and sanitary levels, imma ikollok ukoll il-benesseri tal-annimali.